Kieku biss kont naf li leħnek jidwi daqshekk smajt kont inħarbex dak parir li jent minn qalbek li tajt Inħobbok wisq ma jistax jesprimi l-kliem Inħobbok wisq minnarek vojta saru l-jiem Inħobbok wisq ma jistax jesprimi l-kliem Inħobbok wisq minnarek vojta saru l-jiem Kont għalija d-dinja u l-għixien passat preżent u l-ġejjien għalik qalbi tolfoq mingħajr mistrieħ tgħix fil-ħolm tal-memorji sbieħ Kieku biss kont naf li l-aħħar kien biss wieħed kont mitlob l-jum ma jisbaħx ħanerġa' ngħixu tfulidek Inħobbok wisq ma jistax jesprimi l-kliem Inħobbok wisq minnarek vojta saru l-jiem Inħobbok wisq ma jistax jesprimi l-kliem Inħobbok wisq minnarek vojta saru l-jiem dejjem u kull imkien kont tkun hemm samt minn sa l-aħħar sakemm kollox jintemm ma xtaqtek qatt twarrab minn ejdejja ma xtaqtek qatt titla' l-ejdejja Inħobbok wisq aktar ma jesprimi l-kliem Inħobbok wisq minnarek vojta saru l-jiem Inħobbok wisq ma jistax jesprimi l-kliem Inħobbok wisq minnarek vojta saru l-jiem Kont għalija d-dinja u l-għixien passat preżent u l-ġejjien għalik qalbi tolfoq mingħajr mistrieħ tgħix fil-ħolm tal-memorji sbieħ Grazie.